Tan taktar dwar dan il-ktieb European Empire u l-autur il-professur Henry Frendo fil-programm Bondi Plasti xandar aktar tard il-lejla. Fis-sena Ewropea li fija tiġi ċċelebrata l-anzjanità attiva, Franz Spiteri miż-żejtun rebaħ onuri fl-isport li fl-aħħar sena u nofs beda jipprattika b'serjetà tant li waslu fuq livell kompetittiv. Fiorella Paċi l-taqgħet miegħu. Esperjenzi kif ra fil-ħajja tiegħu waslu lil Franz Spiteri biex jara fl-isports forma ta' terapija. 20 sena ilu l-mara tiegħu mietet bil-marda tal-kanċer u 10 snin wara ibnu li kienet għandu 24 sena kellu jgħaddi mill-istess marda li wkoll waslitu għall-mewt. Fl-aħħar 7 snin imbagħad is-sieħba tiegħu ħarġet ilha l-marda tad-dimenzja u tinsab rikoverata f'San Vincenz de Paul. Madankollu Franz maħallix li dawn l-esperjenzi kisruħ imma ddeċida li jibda l-sport għall-qalbu, il-powerlifting. X'meta spiċċa jgħid waħdi ġiet jgħid illi bħala terapija niġi l-ġim. Għaddejt minn trawmiet oħrajn aktar gravi bħal mewt tat-tifellu tal-mara u l-istess kont nagħmel qabel. U sena u nofs ilu beda jmur il-ġim, u għalkemm l-instructor ma taħx parir biex jibda l-powerlifting, ftit wara beda jagħmel it-training u llum jieħu sehem f'kompetizzjonijiet Ewropej. Ftit jimilu Franz ġilura mill-Italja fejn saret il-kompetizzjoni tal-World Drug Free Powerlifting Federation. Fil-kategoriji tal-irġiel li għandhom 60 sena u iżjed, Franz kiser rekord Ewropew fejn refa' 155 kilo fl-squatting waqt li kiser ir-rekord personali tiegħu wkoll fid-deadlifting fejn refa' 190 kilo. B'dawn ir-rekords Franz seleb ukoll 5 sportivi tal-powerlifting fl-etajiet ta' 20 sena. L-iskop tiegħi kien l-European Record, l-iktar iskop li tlajta għalih kienu, għax kont naf kemm qiegħed u kont naf illi għandi biex niksru. Irnexxi li nagħmlu l-European Record mat-tini lift li għar fajt barra. Hemmhekk għamilt kuraġġ kbir u żidt fis-saħħa. Franz għandu appell wieħed għall-anzjani li ma jipprattikawx sport, speċjalment għal dawk li għaddew minn esperjenzi bsin. L-appell tiegħi ngħidhom li kull minuta li qegħdin jaħlu imuh lija, mhux jibdew għadha imma jibdew jagħmlu xi ħaġa llum. Anke fuq is-siġġu stess jibdew jagħmlu xi exercises. Jiena bħal ma tlek ftit ilu għaddejt minn trawmiet kbar ħafna. Flok spiċċajt bkalmanti, eċċetra, affarijiet, dejjem l-isports raġa ġabni fuq saqajja, rifri l-dan jisnejdilhom. U mhumen hemm u pruvaw għamlu xi ħaġa. L-ambizzjoni ta' Franz ma tiqafx mar-rekord Ewropew, stqarmana li qed jaħdem biex issa jikser ir-rekord dinji.